ninsabu hawnhekk ġewwa l-katedral Tawdex fejn f'dawn l-aħħar ġranet kienet għaddejja ħidma intensa sabiex it-tila tal-koppla tal-istess katedral tiġi mniżda minn posta ħalli jibda proċess ta' konservazzjoni fuqha. Ninsabu fl-aħħar fażi ta' dan il-proċess ġala darba ġiet imniżla minn posta u bis-seda tinqala minn fuq il-qafas tagħha sabiex tittieħed ġewwa l-laboratorju tad-ditta Prevarti ġewwa Malta ħalli jisir dan il-proċess ta' konservazzjoni. Dan huwa proġett li ġie kofinanzjat mill-Komunità Ewropea ngħid grazzi lill-amministrazzjoni tal-Kurja Tawdex illi kisbet dawn il-fondi. L-appell tiegħi hu sabiex dawk kollha li għandhom għall-album dan il-wirt mhux biss tagħna bħala għawċejn imma huwa wirt nazzjonali jikkontribwixxu ħalli l-katedrali kun jista' jagħti l-persentaġġ illi huwa meħtieġ sabiex ikopri l-ispisa ta' dan il-proġett. Grazzi lil dawk kollha li taw semhom u lil dawk kollha li jgħat iridu jagħtu semhom f'din il-ħidma ta' konservazzjoni bres il-patrimonju nazzjonali u artistiku tagħna. Ir-restawr ta' din il-pittura hija daqsxejn komplessa. Komplessa minħabba l-fatt illi l-ewwel hija ta' dimensjoni kbira ħafna, nitkellmu hawnhekk il-fuq minn 8 metri, qiegħda fil-għoli ħafna, għandek il-fuq minn 20 metru, allura kien hemm bżonn bil-fors li nassessja l-pittura l-istat ta' konservazzjoni tagħha sar l-scaffolding biex inkun stajt nitla' mill-viċin u nara l-istat tat-tila taż-żebgħa. Bħala pittura hija delikata, hija pittura t-teknika tagħha hija tempera, bħala binder għadna ma nafux, ġifieri x'jaqgħet il-kulur, qatt iridu nagħmlu l-analiżi biex inkunu ċerti jista' jkun kollha tal-annimali jew veġetali. Eventualment ħajsiru l-analiżi. Kif tlajt u rajt l-ewwel ħaġa li nista' ngħid impressjonak hija l-ammont ta' deformazzjoni li t-tila kellha. Hija xi ħaġa ovvja peress li għandek inti xi ħaġa kontra għandek it-tila kontra l-gravità hawnhekk ħadd iddendel, però minn dak li konna qed naraw isfel għal dak li hemm fuq wieħed ma kellux idea. Fil-fatt ma titlew fuq ħadd tara litteralment jisek għandek purtiera tant kemm kienet imdendla. Issa, bħala tila edha moħla fuq it-tilar, għandha tilar mamur bis-serra tizzi, għadu l-oriġinali, fejn kien hemm anke dehru xi ftit problemi wkoll, u bħala tila kellha ħafna tiċrid. Fil-fatt it-tila edha marbuta apparti minn mal-ġemp tat-tilar bl-imsiemer protetti bil-ġilda, minn nofs kienet marbuta minn diversi bnadi bil-qfieli. Li ħafna minn dawn il-qfieli nqataw, ġifieri kellek parti minna imdend l-iktar minn oħra. Nafu li daħal kien hemm indikazzjoni ta' penetrazzjoni ta' ilma li kien hemm ftit ħsara hemmhekk ukoll, però fejn kien hemm dawn il-partijiet fejn kien hemm iċraret hemmhekk kien hemm ħafna it-tila bdiet tinfetaħ. Allura l-ewwel ħaġa bħala prevenzjoni qabel bdejna nikkonsidraw biex tinżel kienet illi jsir trattament dak li ngħidulu ta' emerġenza. Ġifieri inwaħlu bil-karta posta tissejjaħ Japanese paper b'adiżif kompatibbli u reversibbli li ma jaqla xejn meta niġu biex nerġgħu naqlaw din il-karta dawn il-partijiet. Ġifieri bekk ġew protetti. Wara li għamilna dak kollu biex it-tila tkun sejf li tista' tinżel, saru nista' ngħid l-affarijiet kollha li kien hemm bżonn biex aħna ħanorbtu l-pittura issa minn t-tilar tagħha. L-komplikazzjoni tagħha huwa li litteralment m'għandekx fejn taħdem. Kull manna għandna tieqa ta' 50 cm by 50 cm li minn hemmhekk kellna ndaħlu daw iċ-channels biex niffurmaw biex ngħidlek travu, ħalli miegħu stajna nigganċjaw l-apparat biex ħadd tiġi marbuta nofs pittura x'qed għandek lunetta naħa u mbagħad in-nofs l-oħra, għax il-pittura hija maqsuma minn nofs magħmula minn żewġ tilari bażikament. Fil-fatt konna tim ta' nies mhux ħażin naħdmu, bil-fors hija xi ħaġa kbira, komplikata, irbatna l-ewwel tilar u mbagħad inżilna bil-mod kellna nċaqalqu ftit il-pittura nolluha ftit tersa biex kun tista' tinżel minn maċ-ċinta għax dieta serraħ fuq iċ-ċinta, mela lura ridna nolluha ftit inresquha
U intuwa dan l-angolu bistajna toħroċ. Fil-fat, dan sar, nistawni dhek ġurnata xoll, u il-pettura ħallinja marbuta b'dan il-mod. Il-ġurnata ta' wara għamilna l-istess proċedura biex nejdu jek banda lajna il-lunetta l-oħra u għamilna bl-istess mod. Jiġifieri f'kwistjoni ta' jumejn dawn ġew in arja nistajnu jdek qegħdin imdendlin. Ovvjament, ix-xogħol ma setax jieqaf, ma hija xi ħaġa li ma tistax iddum, ma tistax isserraħ rasek għalkemm tieħu l-precautions kollha. Tneħħa l-scaffolding f'ġurnata tneħħa l-scaffolding u filgħaxija stess li tneħħa l-scaffolding bdejna l-proċess li niżlu l-ewwel parti tat-tila imbagħad l-oħra. Kien ftit komplikazzjonijiet għax ridna ngħaddu ovvjament l-pettura hija kbira, kellek il-linfo u dal-affarijiet, però kellna kollox ikkoordinat, tim vera tajjeb, stajna nikkomunikaw vera tajjeb, u l-petturi niżlu mod safe għall-aħħar. Ix-xogħol imbagħad irid jitkompla propju fil-Knisja fejn għamilna l-protezzjoni mal-art, għamilna l-bubble wrap, silicone paper biex ma tagħmel l-ebda ħsara l-pittura meta issa ħa niġu naqlawha mit-tilar, ġifieri l-pittura ħad tkun protetta b'dan il-materjal. Il-pitturi ġew waħda waħda impoġġija wiċċhom l-isfel mal-art fuq din il-protezzjoni u mbagħad bit-tim tagħna kollu bdejna naqalgħu t-tila minn t-tilar. U naqtaw dawn il-fili li kien hemm u l-affarijiet ovvjament kellna natfox kien fija ħafna trap. Eventwalment issa il-proċess li ħanamlu minn hawn ftit ieħor huwa li l-pittura ħa tiġi ħanneħħu t-tilar u l-pittura ħa tiġi rrumblata bil-mod fuq dawn it-tilari, fuq dawn ir-rombli kbar li ħdimna apposta għal dan il-proċess. Eventwalment ħa tiġi trasportata b'dan il-mod ġewwa l-laboratorju tagħna.